Il-Gvern ippubblika strateġija sabiex jiġi indirizzat it-tnaqqis tal-emissjonijiet relatati mal-bini għal konsultazzjoni pubblika. Is-Segretarju Parlamentari tal-Kostruzzjoni, Chris Saġus, spjega li l-istrateġija se tirrikjedi żmien ta' sagrifiċċju u konsistenza sabiex jintlaħqu dawn il-miri. Qal li din tfasslet ukoll bl-għajnuna tal-Unjoni Ewropea biex Malta tkun minn ta' quddiem li tilħaq miri ambjentali. Il-Ministru għat-Tibdil fil-Klima Aron Farrugia sostna li permezz tal-istrateġija il-Gvern se jinvesti sabiex il-konsum tal-enerġija tonqos b'aktar minn 35% sal-2050. Illum ħabbarna strateġija li hija fukata fuq il-bini. U allura illum ippubblikajna strateġija li tmiss ma' diversi pakketti finanzjarji, fiskali u skemi u miżuri li ħankunu permezz tagħhom qed ngħinu kemm l-iżviluppatur ma' koll il-familja Maltin u Għawċin kif ukoll l-industrija jimxu lejn din il-viżjoni li għandna. Dawn l-iskemi se joqtu diversi aspetti tal-bini li jistgħu jikkontribwixxu għall-emissjonijiet tal-karbonju. L-iskemi imissu ma' diversi xogħlijiet, jiġifieri għandek is-solar panels li permezz tagħhom diġà ħdimna ħafna u ħankomplu noħolġu iktar skemi, għandek id-double glazing, jiġifieri l-ħġieġ li inti tagħmel, imma wkoll solar water heat pumps u oħrajn illi permezz anki retrofitting ta' binjiet pubbliċi għandek diversi ħidmiet illi fis-snin li ġejjin irdu nagħmlu biex bekk pajjiżna jilħaq il-miri li għandu qudiemu.